Wastmat li kienu madwar 7,000 il-persuni li jattendew l-Open Day fil-Park tas-Salini tul il-jum tal-ħadd biex it-tnejn filgħodu fil-Ministeru għall-Ambjent, irranjat arja tas-sodisfazzjon mhux biss għax dak maħsub sar suċċess, iżda wkoll għaliex proċed kbir ta' restawr li jagħmel il-Gvern tgawda mill-pubbliku iktar minn qabel. Però l-ħidma ma tiqafxaw. Fi żmien li ġej il-Ministeru se jkun qed jagħlaq il-ftehim mal-birdlife dwar l-immaneġjar tas-sit u l-Ministru José Herrera għamilha ċara li ħsibu li jkun hemm iktar ftehimiet ta' dan it-tip. Fil-preżent għandna heads of agreement firmati ma' BirdLife. Issa l-pass li jmiss huwa li minn heads of agreement nispiċċaw nagħmlu kuntratt ta' maniġjar tas-sit. L-idea hija wkoll li aħna bħala ministeru nagħmlu outreach maċ-ċittadini biex ikunu jafu x'inhu l-patrimonju ambjentali tagħhom u jkunu jistgħu jutilizzahu jgawduh aħjar. Fil-futur qarib hija l-intenzjoni ta' dan il-Ministeru li fejn possibbli nitlu f'arranġamenti simili ma' NGOs jew ENGOs jew entitajiet oħra biex jgħinuna fil-maneġjar tal-parks. Restawr ta' dan il-proġett koordinat mill-Ministeru għat-Trasport u l-Infrastruttura sewa 7 miljun euro u beda fl-2012 anki jekk suppost kien lest fl-2013. Fil-fatt meta nbidlet l-amministrazzjoni l-proġett kien għadu fil-bidu tiegħu u r-restawr li sar fuqu kien wieħed estensiv anke minħabba ħsarat li kien hemm. Is-Salini mmorru lura s-seklu 16 għal żmien il-Kavalliri meta l-produzzjoni tal-melħ kienet ħafna iktar importanti għal pajjiżna. Dan għaliex kien jintużu fi kwantitajiet kbar speċjalment preservazzjoni tal-iken. Dawn ukoll kienu aspetti li waqt l-Open Day tal-ħadd kien hemm ħafna tarif dwarhom, bin-nies preżenti jduru l-irkejjen differenti ta' tarif, bit-tfal ikunu fost l-iktar li jieħdu interess bejn xi attività oħra li kien hemm ukoll maħsuba għalihom.